Ġimni dil-qafas sabiex titfassal l-istrateġija ta' screening ta' tfal sabiex sa' minn etajiet bikrija jiġu identifikati u jinarfu diffikultajiet. Permezz ta' din l-istrateġija li se jkun innutat l-iżvilupp fiżiku kif ukoll dak intellettwali u psikosoċjali biex bekk ikunu jistgħu jittieħdu l-passi preventivi kollha li jkun hemm bżonn għall-aħjar żvilupp ta' tfal. Dan sar permezz tal-iffirmar ta' Memorandum of Understanding bejn il-Ministeru għas-Saħħa, il-Ministeru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal u l-Ministeru għall-Edukazzjoni. Dan il-ftehim se jwassal biex tinħoloq strateġija nazzjonali li se tgħin sabiex jiġu identifikati servizzi ta' screening lit-tfal minn dawk ta' twelid sa' 16 sena. B'dan il-ftehim ukoll se tkun qed tingħata għajnuna fl-immedjat lil dawk it-tfal li jkollhom diffikultajiet personali. Waqt l-iffirmar tal-ftehim ta' kollaborazzjoni, il-Ministru responsabbli mid-drittijiet tat-tfal Michael Falzon qal kif din l-istrateġija hija parti mill-manifest elettorali ta' dan il-Gvern. Il-Ministru Falzon qal kif il-Gvern huwa kommess li jkun hemm għall-familji Maltin u Għawċin u dan urih biċ-ċar hekk kif aktar minn 80% tal-miżuri li twedu fil-manifest elettorali twettqu. Qal kif il-politika tal-Gvern qed tagħmel lit-tfal fuq nett tal-aġenda. Hawnhekk qed inħarsu li kull persuna biex l-kondizzjoni mentali, fiżika, finanzjarja tagħha tkun parti mis-soċjetà tagħna u tkun meqjusa li għandha rol importanti f'dik is-soċjetà. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega kif din l-istrateġija dwar screening ta' tfal se tkun mibnija b'konformità mal-liġijiet Maltin u dawk tal-ġnus Magħquda. Aħna rridu nagħtu xibka ta' serħan il-moħħ li tfal kollha mitwelid sakemm dawn jikbru biex ikun hemm screening mill-bidu nett sabiex inkunu nistgħu nintervjenu nagħtu l-għajnuna kollha lil-uliedna u lil-uliedna. Preżenti wkoll għal dan l-iffirmar tal-ftehim kien hemm is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Silvia Parnis li qal kif dan l-screening mill-ewwel jiem se jkun ta' vantaġġ għal persuni b'diżabilità fil-Gvern huwa kommess li jkompli jtejjeb ħajjithom. Din l-istrateġija ġiet iffirmata mis-Segretarji Permanenti Clarence Paċ, Frank Fabbri u Mark Musu.